B'taħbita fuq il-bib issib il-mediċina wara bibek minflok tmur għand l-ispiżjar għaliha. Din hija parti mill-ħidma li qed tagħmel l-Aġenzija tal-Infurzar Lokali l-Leża f'dan iż-żmien ta' sfida fejn qed tqassam il-mediċini lil persuni li huma fis-sistema tal-ispiżjar tal-għażla tiegħek. Matul il-jum tal-erba' biss l-Aġenzija qasmet il-mediċina fit-62 dar, għamlet 460 spezzjoni fuq stabilimenti kif ukoll spezzjonijiet f'21 lokalità għal persuni li jkunu fi grupp ta' aktar minn 3. Il-kap eżekuttiv tal-Leża Raymond Zammit qal li din il-ħidma qed issir apparti x-xogħol kontinwu li jwettqu l-uffiċjali tal-komunità. L-Aġenzija ovvjament baqgħet impenjattiva li nista' ngħidu wkoll huwa forsi anki xogħol ma jidirx illi ma kien hemm ukoll dal-aħħar 3 ġimgħat total ta' il-fuq minn 700 sejħa għal assistenza f'dawk li huma ħabtiet ta' vetturi ħabtiet żgħar ħanejtek. L-Aġenzija tafża biex f'każ ta' ħabta li ma jkunx hemm konsekwenzi gravi, is-sewwieqa għandhom jimlew il-formola tal-inċidenti fit-toroq biex kemm jista' jkun jiġi evitat il-kuntatt bejn il-persuni. Apparti dan il-Leża ħadet miżuri oħra sabiex tassigura saħħet il-ħaddiema tagħha. Tal dan il-għan jekk tibda pereżempju mill-uffiċjali dawn jingħataw kemm informazzjoni dik li ħarġet mill-awtorità tas-saħħa kif għandhom jaġixxu, kemm ingħataw anki sanitizers, ingħataw ukoll anki l-gwanti u l-maskli fejn ukoll hemm bżonn dawn li jintużaw. Kontinwament qed jiġu magħrufa x'għandhom jagħmlu u li hija xi ħaġa mhux biss biex tfakkar, però ovvjament wieħed biex kemm jista' jkun jimxi u ma jkollix minn dawn it-tip ta' problemi li forsi wieħed jista' jintaqa' magħhom. L-Aġenzija ħadet ħsieb ukoll biex ċertu xogħol isir mid-dar u dan mingħajr ma jkun hemm xkiel fl-operat. Il-kap eżekuttiv wieġeb ukoll għal min laqas intebaħ l-uffiċjali tal-komunità qed jagħtu kontribut waqt din il-pandemija u fost l-oħrajn qed iqassmu il-mediċina. Imma minkejja anke kritika li forsi wieħed jista' jagħmel kontra dawn l-uffiċjali kritika fl-opinjoni personali tiegħi hija bla bażi ta' xejn, però li ma naħsibx li aċċettabbli speċjalment f'dan iż-żminijiet li verament qed jagħmlu ħaddiem li verament qed jagħmlu li jistgħu li ma tagħmilx sens kemm lejhom bħala biex ngħidlek rispett lejhom u iktar il-familja tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.